Malta ikklassifikat fir-raba post minn fost 181 pajjiż minn madwar id-dinja f'indiċi li jkejjel l-istat taż-żgħażagħ. Dan jikklassifika l-pajjiżi skont l-iżvilupp li jseħħ fl-edukazzjoni taż-żgħażagħ, ix-xogħol, is-saħħa, l-ugwaljanza u l-inklużjoni fost diversi indikaturi oħra. B'kollox hemm 27 indikatur li bihom jitkejjel l-istat ta' 1,800,000 żagħżugħ u żagħżugħa bejn l-etajiet ta' 15 u 29 sena. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Miriam Teuma spjegat li dan l-indiċi juri kemm pajjiżna qed jinvesti fiż-żgħażagħ. L-Aġenzija ħadmet ħafna biex tagħti vuċi liż-żgħażagħ u biex iż-żgħażagħ jipparteċipaw b'mod ċiviku, b'mod politiku, u kien wieħed minn dawn l-indikaturi. U kien dan l-indikatur plus l-indikatur ta' l-impjieg li poġġa l-Malta f'din il-pożizzjoni li tiġi r-raba post. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima sostna li ż-żgħażagħ huma parti integrali mis-soċjetà u għandhom jingħataw l-għajnuna meħtieġa biex jilħqu il-potenzjal tagħhom. Wieħed jifhem li għandhom bżonn l-għajnuna kollha neċessarja u dabdi permezz ta' diversi setturi li jingħaqdu flimkien. Aġenzija Żgħażagħ huwa eżempju ċar ħafna ta' dan kollu permezz ta' diversi inizjattivi li jħarsu lejn dak li huwa l-iżvilupp sieħ tal-persuna, u allura nkunu qegħdin propju naraw li żgħażagħ Maltin u Mawġin kollha ikollhom iċ-ċans li jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom u allura jkunu jistgħu jsibu propju l-post tagħhom fis-soċjetà Maltija. L-indiċi juru li l-kundizzjonijiet taż-żgħażagħ madwar id-dinja tiebu bi 3.1% bejn l-2010 u l-2018. Is-Segretarjat tal-Commonwealth ippubblikat din il-klassifika li minna ħareġ kif 156 pajjiż tejbu r-riżultati tagħhom tul is-snin. Din l-informazzjoni turi biċ-ċar li l-iżvilupp qalb iż-żgħażagħ għaddej b'ritmu pożittiv, iżda wissew li l-pandemija tista' tkun ta' detriment għal dan il-progress. Dan ir-rapport għamel ukoll numru ta' rakkomandazzjonijiet fuq livell globali. Fost oħrajn sejħu għal aktar investiment fl-apprentistat, servizzi ta' saħħa mentali, parteċipazzjoni ta' żgħażagħ fit-teħid tad-deċiżjonijiet u ħiliet diġitali għal iż-żgħażagħ.